Malta spiċċat l-ar fl-Ewropa. Hekk stqarret il-kelliema tal-Oppożizzjoni għad-drittijiet indaqs Claudette Buttigieg waqt konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista b'reazzjoni għall-istatistika reċenti dwar is-sitwazzjoni tal-mara Maltija fil-qasam tax-xogħol. Id-deputat nazzjonalista spjegat li skont il-Eurostat il-mara f'pajjiżna spiċċat f'sitwazzjoni ħażina ħafna għal dak li għandu x'jaqsam mad-diskrepanzi fil-pagi bejn is-sessi. Hi qalet li din id-diskrepanza qiegħda tikber u teżisti fl-oqsma kollha tax-xogħlijiet. Il-President Emeritus Marie-Louise Correia Preka kienet għamlet konferenza stampa lejn l-aħħar tal-presidenza tagħha ma' numru ta' accountants nisa fejn dawn ġibdu l-attenzjoni li d-diskrepanza fil-pagi tal-accountants nisa u l-accountants irġieli hija ta' 20%. 20%. Claudette Buttigieg qalet li jeħtieġ tittieħed azzjoni dwar dan u din l-azzjoni jeħtieġ li tittieħed mill-Gvern jekk irid juri bil-fatti li jimpurtah. Is-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Rosalind Borge Knight li kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew qalet li meta mara jkollha paga inqas minn raġel dan jaffettwa anke l-futur tagħha. Meta għandek mara li qed ikollha paga inqas minn raġel dik ovvjament ħataffettwa ukoll fil-futur u fil-pensjoni. Infatti, dan ħajfisser x'ifisser fil-verità xi huwa tajjeb li nitkellmu fuq il-fatti u l-figuri, ifisser li meta raġel jirċievi pensjoni ta' €100 il-marra tkun qed tirċievi ta' 55.20. Rosalind Borge Knight sostniet li dan hu ta' tħassib għal pajjiż kollu kemm għan-nisa u kemm għall-irġiel li jiffurmaw is-soċjetà. Fuq kollox dan ifisser li l-ugwaljanza qed tmur lura. Ir-referi tal-proposti relatati ma' dan il-qasam li qed jagħmlu l-kandidati tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u li se jkomplu jibnu fuq xogħol li diġà sar permezz tad-direttiva Work-Life Balance fost l-oħrajn. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm ukoll ta' kandidati għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali fisem il-Partit Nazzjonalista.